Mela, nirringrazzja lil min qiegħed hawnhekk kull min se jara dan ir-recording aktar tard. Em, Ħanitkellmu ftit fuq id-dizzjonarju fil-klassi. Em, U t-titlu għad-dizzjonarju, għażilt li kolli dan it-titlu d-dizzjonarju daħal fil-klassi għaliex wara ammont ta' snin, wara ħafna snin, li fih id-dizzjonarju, li fihom id-dizzjonarju qatt mader fis-sillabu uffiċjalment irrid ikun ġifieri blajnuna tal-għalliema li jħeġġu lill-istudenti isma' fittixa f'dizzjonarju jew wara li jkollkom dizzjonarju tajjeb. Issa fl-aħħar id-dizzjonarju qiegħed il-ħiliet tad-dizzjonarju qegħdin bħala parti mis-sillabu. Issa, imma aħna li namlu ma' tfal, eh, dil-mistoqsija ktax ħaj jistaqsu ilek, mela l-lum żmien id-dizzjonarji miss. Mela l-lum żmien id-dizzjonarji ser. Mhux tfittex fuq Google jew ChatGPT. Ġifieri l-ewwel santa ħaġa li rridu nagħmlu aħna hija lil dawn it-tfal naraw kif ħanirbħuhom u nurruhom li vera għandhom raġun. Komda kemm komda, jew komdu kemm hu komdu ChatGPT, eh, ħajaqdina f'ħafna affarijiet, imma mhux se jaqdik dejjem u f'kull ma jkollu bżonn u xek. Ġifieri jekk għandi tinsix issaq il-lummija u tħall fuq ChatGPT jiena. U għettila jew għettlu x'inhi l-ummija. U ChatGPT jifqaq bl-informazzjoni anke bil-Malti ġifieri. Bl-Ingliż jaħdem ħafna aħjar, imma bil-Malti lussu u koll qatt ma kellna dat tip ta' affarijiet fidejna. U tibda u l-ummija hija frotta ta' ċitru, frotta ċitru msomma ma dwet jitgħallem ChatGPT. Magħrufa wkoll bħala lumi bil-Malti jew lemon bl-Ingliż. U hawn huma xi fatti bażiċi dwar il-lummija. Mhux l-aqwa Malti, imma qed jagħtik xi affarijiet, qed jagħtik il-kollettiv, qed jagħtik lumi, qed jagħtik lemon, qed jagħtik l-ekwivalenti bl-Ingliż mela, jagħtik karatteristiċi ta' dera, toma, daqqa rieħa tgħidu li x'inhi. U l-użi komuni qed jagħtik ħafna informazzjoni li lim id-definizzjoni. U jibqa' dej bil-vitamini, benefiċċji għas-saħħa, imma tinsawx is-sentenza li tlaqna minna ħammur lura. Tinsix issaq il-lummija, mela hemmhekk l-ummija għandna kelma b'aktar minn tifsira waħda u xekk. Ngħidula kelma polisemika u hawnhekk ChatGPT qabdilna biss tifsira waħda. Il-tifsira tal-frotta. Mela l-lum żmien id-dizzjonarju miss jien nidħol fuq Google jew ChatGPT, OK. Inxart il-ħwejjeġ fuq iż-żiemel. U staqsejt il-ChatGPT x'inhu huwa żiemel? U qali li żiemel huwa mammiferu kbir u domestikat, bla bla bla, u jkollu raġun. U xjentifikament magħruf bħala Equus caballus u mżomma. U jtik il-karatteristiċi fiżiċi, karatteristiċi tad-daqs, kif jimxi ż-żiemel u bit-trott u bil-galoppa u nisfel. U jtik ħafna informazzjoni. Jatik ukoll tifsiriet figurattivi tal-kelma żiemel ara. Żwiemel le. Imma għax aħna lil minu intelligenti ħafna jenna f'ngħidu aħna fl-iskola wkoll ngħidu dak żiemel ta' jiġri bihom lil sħabu. Imma kelli lapsus, hawnhekk qed jgħid fil-fatt li żwiemel huma annimali intelligenti ħafna. Ma daħalx fil-figurattiv. Fil-fatt, hawnhekk ma jagħtikx it-tifsira ta' żiemel li tonxor fuqu. Pereżempju x'hekk. Jiġifieri qed jaqdik f'ċerti affarijiet, jagħtik informazzjoni li jkollok bżonn, imma mhux perfetta għal kollox, qatt jonqos ħafna xogħol xi jsir. Issa,
ma jagħtikx pereżempju jew ma staqsejtux l-etimoloġija. Mbagħad staqsejtilu wara. U Akwilina jgħid li ġejja mill-Arbi żamil jew żamila. Dik hija biċċa minn Akwilina hemmhekk l-etimoloġija kif jagħtiha Akwilina. Imma ChatGPT tik ukoll l-etimoloġija tiegħu. Sewwa għandu l-iżbalji, alright, imma il-fatt li qegħdin naraw xi ħaġa diġà huwa tajjeb. Lej xi xirrid nimxi jiena li għalkemm aħna m'għandniex dizzjonarju tajjeb tal-Malti online u ġa qegħdin tard fiha dik il-ħaġa. Il-teknoloġija mhux miexja qabilna, mhux mażjiemel badna. Il-teknoloġija ħarbet tiġri. U issa għandna daw l-affarijiet ukoll li diġà qegħdin jaqduna huma sinjali sbieħ. Imma jista' jkun li sakemm aħna nkunu qegħdin nixtiequ id-dizzjonarju online, jista' jkun li diġà l-intelligenza artifiċjali qiegħda tiġri u tagħmilhom dawn l-affarijiet waħedha. Bl-Ingliż qedtilkom li taħdem ħafna aħjar il-biċċa tax-xogħol u għamilta dil-biċċa tax-xogħol bl-Ingliż. Staqsejtu ma where did you get this information from? U jgħidlek hekk, the information comes from general knowledge based on widely accepted definitions and uses of the word traction, għax fuq l-Ingliż ma staqsejtux kors, staqsejtu traction. In various fields, such as engineering, medicine, and business. U ma tgħidek ħaġa importanti, these are standard definitions, ġifieri biex qed jagħmel l-arja, ChatGPT. These are standard definitions found in authoritative English dictionaries. U jagħtik id-dizzjonarji minn fej silet id-definizzjonijiet. U jgħidek ukoll mill-użu fl-industrija. F'dal każ il-kelma traction. Jiġifieri, vera, forsi il-format tad-dizzjonarji kif nafuhom qatt jinbidlu. U nibdew nużaw GPT, imma jekk ChatGPT jew xi huma jgħidulhom LLM, Large Language Model. Jekk xi Large Language Model bħal dawn ma tkunx fornuta b'informazzjoni ikkurata tajjeb f'dal każ mid-dizzjonarji, mhijiex se tkun tajba daqskemm nixtieqha, jiġifieri. Għandna bżonnhom id-dizzjonarji, għandna lok li jkollna dizzjonarju tajjeb tal-Malti online, iva, da żgur. L-ewwel ħaġa illum jekk m'għandek xi ħaġa online, m'għandek xejn. Qabel konna nifirħu bil-ktieb, u xekk, ġifieri il-ktieb jagħtik status tal-Malti, ġifieri il-Malti għandu dizzjonarju u qiegħed miġbur il-Malti qiegħed miġbur fi ktieb biex nirroduċiha b'dak il-mod. Illum dak il-ktieb il-vetrina tal-Malti xi darba tkun online. Mela għandna bżonnu dizzjonarju. Jidnejt li iva, tinsawx li d-dizzjonarji aħna ma naqrawhomx, imma nużawhom waqt inkunu qed nagħmlu xi ħaġa oħra. Dizzjonarju tinsawx mhux qiegħed hemm biex jinqara minn qoxra sa qoxra. Tiftixa fuq l-internet, fuq Google, fuq ChatGPT, se tweħħilna xi ftit iktar u iktar jekk jagħtik dik il-baħar ta' informazzjoni li tagħna meta fittixna żiemel, eċċetera, u l-ummija. U tista' tgerfixna għax jekk jien fittixt f'kuntest ta' is-saqqi l-ummija mela hemmhekk ma qdinix tajjeb għax tani tifsiriet marbut biss mal-frotta. Mela tal-inqas issa m'iniex muqdi tajjeb biżżejjed. Importanti li billi aħna nużaw id-dizzjonarji aħna u nagħmlu affarijiet oħra, tajjeb li nkunu kapaċi nfittxu dak li neħtieġu fl-inqas impossibbli, nifhmu d-dejta li jagħtina dizzjonarju għax dizzjonarju jagħtik ftit fatti fuq il-kliem mhux hekk. Dejta.
Imma minna aħna dik irridu nisiltu l-informazzjoni li għandna bżonn, l-informazzjoni li neħtieġu. U b'din l-informazzjoni li nisiltu, ma niqfux biss fl-użu reċettiv li jina fim ċini l-ummija, li jina fim ċinu żiemel, imma kemm jista' jkun inkun kapaċi b'dak li jtini dizzjonarju, eh, kemm jista' jkun ikun produttiv ukoll, mela jekk dizzjonarju jtini il-kollokazzjonijiet, per eżempju, student żiemel. Jiena nkun naf, apparti mill-li qed nifhem aħjar it-tifsira tal-kelma żiemel ta' jiġifieri xi ħadd intelligenti ħafna, meta mqabbel ma' sħabu, em, inkun nista' nużaw kol b'mod produttiv. Żiemel u nkun naf li żiemel ma tfissirx biss dak l-annimali ma għandha aktar użi. Issa, kollox iseħħ u kollox jiddependi minn kemm pajjiż, soċjetà jew grupp ikollu jew ma jkollux kultura tad-dizzjonari. Ħanni kwota minn xjejt dan ir-raġel eh, professur eh, u lessikografu. A dictionary culture is not established overnight. Mux millu mal-għada, ma tinbenix millu mal-għada. It constitutes an ongoing process with a variety of phases. X'inhu ma daw il-fażijiet? U hawnhekk fejn jibdew l-għalliema. Taking the novice to the first successful dictionary consultation procedures. Għat ma jkun għadu ra dizzjonarju, saħna fil-klassi naħseb ikollna Mhux ċar ma l-istampat. issa l-kliem Qed jieħel daqsxejn. eħe. Alright, ħan iprofa naqbad mal-hotspot ta' Sissa kienet jinstama tajjeb. Issa rġa' qabad jieħel. U ċans jerġa' jaqbad ta'. Għandna naqra problemi tekniċi llum.
hawn. Skużawni, nispera li għawek inkun aħjar. Biddilt il-post. Mela. Ġara xejn. Kultant ukoll irid jittanta. Istra vera, ta' ma ġara xejn. Ħankomplu. Mela, qed ngħidu jew konna qegħdin ngħidu li l-għalliema huma parti minn din il-kultura li trid tinbena tal-użu tad-dizzjonarji. Li mhux biss lil dak li qatt ma ikkonsulta dizzjonarju ħawasluh għal biex jagħmel l-ewwel tiftixa u tkun suċċess, imma li min diġà jaf kif juża dizzjonarju tmexxih tigwida ħall-pass li jmiss. One of the ways towards achieving this ideal is a focus on dictionary use in schools. In cooperation with, among others, educational departments, lexicographers should strive to introduce training in dictionary using skills into different school syllabi in order to prevent any further lexicographically lost generations. Għax dawn qed ikollna ħafna minnhom lexicographically lost generations li inti tagħti dizzjonarju online jew ktieb f'idejn tifel jew tifla u ma jkollhomx idea kif jintuża. Għal xiex qiegħed hemm dizzjonarju bliema mod jista' jgħin. U dan iwassalna għas-sillabu li hemm id-dizzjonarji jissemmew fis-sillabu tas-seba' sena, rotta wieħed u rotta tnejn, għandhom din il-learning outcome li hija l-istess, ninqeda sew bid-dizzjonarji u bit-teżawri tal-Malti biex infittex il-kliem li ma nkunx naf xi jfisser mela qed jorbot mat-tifsira hawnhekk. Kif jinkiteb, kif jingħad jew kif jinqara, fi kliem ieħor infittex skont l-ordni alfabetiku. Hawnhekk għandna f'idejna s-sitwazzjoni Maltija u x'hekk. Allura għandna il-dizzjonarju fiżiku stampat. Issa, fil-każ tiegħi konna xtrajna ammont ta' dizzjonarji l-istess, jidhirli 25, u kont noqgħod niġri bihom bil-isni bit-troli, meta kien ikolli lezzjoni ta' dizzjonarji, imma ssiba utli għax jekk semmejt paġna, jekk semmejt entrata kelma, kulħadd qiegħed tittama dejjem għax qatt ma jkollok il-kulħadd miegħek, imma tal-inqas dejjem ikollok daqsxejn aktar ordni fil-klassi. Għaliex kulħadd ikun letteralment on the same page. It-tama tal-għallim tal-inqas hekk tkun. Fit-8 sena hemm rotta 2 u rotta 3 biss, ġifieri fis-7 sena rotta 3 ma tissemmix, dejjem jekk minix sejjer żball. U fit-8 sena rotta wieħed ma tissemmix, f'rotta wieħed ma jissemmewx id-dizzjonarji, u għandek tibdila żgħira hawnhekk, għandek prattikament l-istess kliem ninqeda sew b'dizzjonarju teżawri biex infittex il-kliem li ma nkunx naf xi jfisser mela tifsir kif jinkiteb, kif jingħati jew kif jinqara dawk bħal l-ewwel learning outcome li għadna kif rajna, l-ordni alfabetiku l-istess, imma hawnhekk idaħħallek ukoll l-erq jew it-sok morfemiku, il-mamma jew il-forma ewlenija tal-kelma, l-etimoloġija u l-bqija. Hawnhekk ma tistax taħdem dizzjonarju fiżiku fil-klassi. Għaliex liema mid-dizzjonarji li tista' tuża fil-klassi li ma jiswewx ħafna flus jagħtuk l-etimoloġija. Jiġifieri jekk irridu nkunu prattiċi u rridu nilħquha din dan lan, dan il-learning outcome, ikollna nagħmlu naqsmuha u ngħidu naraw it-taqsima tal-etimoloġija ħajkolli nagħmel fotokopji minn dizzjonarju, imma inti biex tlaqqa lill-istudenti mas-sistema tat-tiftix bl-alfabet ma tistax tagħmilha bil-fotokopi dil-biċċa tax-xogħol, allura jkollok tuża
dizzjonarju veru propju sħiħ, kif kont qed ngħidilkom bħalma konna xtrajna aħna 25 u jduru minn klassi għall-oħra. U b'dan il-mod tilħaq learning outcomes differenti b'metodi differenti. Dwayne, interrompik ftit. Għajdi ġo. Naħseb anke jkollok problema biex tallimhom kif jingħatu kif jinqara, għax naħseb l-ebda dizzjonarju tal-Malti ma jagħtik ir-rappreżentazzjoni fonetika tal-kliem. U żgur hemm ċerti dizzjonarji li jagħtuk jagħmlu l-aċċenti, pereżempju għar inseraċin angloġġi li fejn ikun hemm kelma li tista' tinqara b'żewġ modi jagħtik ċerti aċċenti. Imma qed insemmu dizzjonarju kbir ġajna hawnhekk, hemmhekk ħajkonna problema oħra ġifieri ġo. U out of print ukoll, ġifieri. U żgur, apparti li jiswew ħafna flus. Issa, id-dizzjonarji jissemma wkoll fil-livell avvanzat. U s-sillabu tal-livell avvanzat jgħidlek li l-kandidati jrid ikollhom għarfien ġenerali tad-dinamika tas-semantika permezz tad-dizzjonarju teżawru, ġifieri fejn għandek it-taqsim ta' tifsiriet, it-tipi differenti ta' tifsir kif ħajkun hawn nisfel. Ħaġa irridu jkunu familjari ma' tipi differenti ta' dizzjonarji, stampati u digitali, jekk ikollok. Ikunu familjari ma' kif id-dizzjonarji jagħtu t-tifsir ewlien, imbagħad jagħtu tifsir sekondarju, u mbagħad tifsir figurattiv, eċċetera, ġifieri fil-każ ta' żiemel ħajibda biż-żiemel l-annimal, u mbagħad ħajgħaddi għal tifsiriet figurattivi bħal ta' żiemel li tonxor fuqu. Irridu jifmu kif huma organizzati tipi differenti ta' teżawri. Hemm teżawri li għandhom is-sinonimi u l-antonimi, hemm teżawri li jagħtuk is-sinonimi biss, hemm teżawri dew bl-alfabet biss. Hemm teżawri jorganizzaw l-entrati skont temi. U jridu jkunu jafu x'inhu huma l-limiti tat-teżawri u tad-dizzjonarji. Imma x'inhu dizzjonarju? Għax jekk tipprova toqgħod tieqaf u toqgħod taħseb ftit, mhux dejjem ikun faċli li tgħid x'inhu dizzjonarju, ġifieri lista ta' kliem. Hija dizzjonarju? Jeżistu reverse dictionaries, il-dizzjonarji ta' kliem bil-maqlub, miktub bil-maqlub. Huwa dizzjonarju rhyming dictionaries, għax kollha jużaw il-kelma dictionary fl-isem tagħhom biex ibieħu. Imma huwa dizzjonarju, ġifieri x'qed nifhmu b'dizzjonarju? Dan x'kien jifhem Erin Saracino Nglott, u jgħidlek li l-ewwel jagħtik l-etimoloġija, Erin Saracino Nglott tkun bil-bold fuq ara ġejja minn dizzjonarju, anzi l-ewwel jgħidlek jibdilek b'dik il-b. Erin, jiġifieri dik il-kelma ġabara minn Busuttil, minn dizzjonarju ieħor tal-1900. U jgħidlek li huwa ktieb li jkun fih ġabra ta' dizzjonijiet ta' xilsien. Ktib tal-kliem li jagħmlu l-sien bit-tifsir tagħhom, mela lista tal-Malti f'dal-każ tal-kliem Malti bit-tifsir. Qed jorbot ħafna hawnhekk mal-lista tal-kliem u t-tifsir u l-kliem huwa f'sensiera skont kif inhu wara xulxin bl-alfabet. Mela qed jorbot dizzjonarju ovvjament dak jikteb fis-sebgħinijiet. Mela dizzjonarju huwa bil-fors stampat, huwa alfabetiku, jagħti wkoll dizzjonarju etimoloġiku aktar l-isfel, it-tielet vers minn taħt, fejn qed jagħti n-nisel immedjat tal-kliem. Mela b'dan il-kriterju, id-dizzjonarju ta' Erin stess huwa dizzjonarju etimoloġiku. Issa, dan huwa Henning Bergenholz, din quotation minn Henning Bergenholz. U Henning Bergenholz huwa awtorità fil-qasam tad-dizzjonarji, kiteb dizzjonarju fuq id-dizzjonarji fuq it-tifsir tal-kliem li għandu x'jaqsam mad-dizzjonarji u jiddefinixxi il-kelma dizzjonarju b'dan il-mod. A lexicographic reference work. Mela waqt huwa xogħol ta' referenza. Containing dictionary articles, dik li aħna ngħidu la entry. Tajjeb, entrata, dictionary article. Related
to individual topics. Mela hawnhekk qed jiġborlok dizzjonarju speċjalizzat. Dizzjonarju fuq l-ekonomija, dizzjonarju tal-ġeografija, pereżempju, on individual topics. Or elements of language. Iġviri, mhux bil-fors it-tifsir, jista' jiġborlok klim li jirrima. Għalhekk elements of language jista' jiġborlok is-sinonimi. U jkun tip partikolari ta' dizzjonarju li aħna nafuh bħala teżawru. And possibly several outer texts as well. Outer texts huma jinnaf ġabra taqwil li tkun fuq wara ta' ktieb pereżempju ta' dizzjonarju jew tkun link li tafasfu aw tieħdok x'imkien ieħor. Outer text. Aw min għandu grammatika fil-bidu ta' dizzjonarju, tajjeb huwa outer text. Which can be consulted if someone needs assistance with. U ġejn il-funzjonijiet hawnhekk. Text reception, mela biex inti tifhem. Text production, mela biex inti tipproduċi, biex inti tikteb. Or translation. Or, would simply like to know more about a word, kelma sħiħa. Part of a word, mela morfema, per eżempju, biċċa minn kelma anti, per eżempju, minn anti-eroj, tinteressaħ bizdik l-anti, or a combination of words, mela għandek il-frażijiet fissi, għandek il-kollokazzjonijiet, għandek l-idjomi. Dan Henning Bergenholz jagħti definizzjoni eżatt bħal din. Imma fija jinkludi wkoll. Bħala, nieħdu lill-Aquilina, bħala eżempju, Aquilina għandu it-taqsima Malti-Ingliż u ma it-taqsima Ingliż u Malti. Dawn tista' titrattom jew bħala żewġ dizzjonarji separati, jew jiġifieri kull dizzjonarju tmien ta' Aquilina joqgħod taħt din id-definizzjoni jew nkella qed jgħid li tista' ssejjaħ dizzjonarju wkoll bħala dizzjonarju wieħed. Dizzjonarju wieħed li miegħu għandu abbinati qatt ta' dizzjonari. Bħalma għadna b'Aquilina. Ma Aquilina tista' tqisu bħala dizzjonarju wieħed imma magħmul minn żewġ biċċiet. Dak ukoll huwa dizzjonarju. Ġifieri id-definizzjoni tilab bej dizzjonarju li huwa iktar sħiħ fis-sens ta' kif inhu Aquilina Malti-Ingliż. Ingliż-Malti qed tinkorpora fiha dawn iż-żewġ biċċiet. Imma anke fih innifsu d-dizzjonarju Malti-Ingliż tista' ssejjaħlu li huwa dizzjonarju diġà. Issa, tajjeb li nkunu nafu aħna li jeżistu tipi differenti ta' dizzjonarji, imma tajjeb ukoll li l-istudenti jekk ma nlaqqawhomx ma' dizzjonarji differenti għaliex fil-klassi mhux dejjem possibbli. Mhux dejjem ikollok klassi li tista' twaslilha ċertu materjal. Ħafna drabi ħajkollok studenti li ma jkunx jinteressom dak li qed tipprova twaslilhom, jiġifieri dejjem skont il-kuntest tal-klassi. Imma hawn min ikun irid. U huwa tajjeb li jkun familjari jew għall-inqas ittieħ ftit informazzjoni u tgħidlu isma' jew tgħidilha isma'. Hawn dat tip ta' dizzjonarju wkoll. Hawn dizzjonarji li jaħdmu bl-alfabet kif aħna mdorrijin bih, imma hawn dizzjonarji li jaħdmu bit-temi. Hawn dizzjonarji li jaħdmu bit-temi. Jiġifieri hawnhekk hawn dizzjonarju il-miklem.com huwa online u jaħdem bit-temi hawnhekk qegħdin fil-ġemp. Għandek pereżempju l-annimali, l-anatomija, l-amministrazzjoni, it-temi huma miġburin flimkien skont l-ordni alfabetika x'b'xi mod tordnhom imma huwa dizzjonarju li jaħdem bit-temi. U tistgħu issibuh online ukoll. Mela diġà ma jkunux jafuhom ċerti affarijiet li hemm dizzjonarji alfabetiċi kulħadd jafhom, imma li hemm dizzjonarji li jaħdmu bit-temi mhux kulħadd ikun jaf, mhux kulħadd ikollu idea. Hawn dan Sidney I. Lando li dan jinsisti li bħalma xi darb bħalma l-istudenti tilfu ħafna drabi minħabba l-calculator qed jitilfu l-fakultà li jgħoddu mentalment u jagħmlu s-sommhom mentalment
il-qoddim qatt tintilef il-fakultà li inti tqiegħed il-kliem f'ordni alfabetika jew taraf f'liema parti tal-paġna jew f'liema parti tal-ktieb li qed tfittex fuqu li qed tfittex fih hija dik il-kelma li għandek bżonn skont l-alfabet. Qatt tintilef u qed tintilef il-ħila tat-tiftix alfabetiku. Tajjeb li nkunu nafu li hemm dizzjonarji monolingwi u hemmhekk għandna l-miklem ta' Erin Malti Malti f'dal każ jista' jkun Taljan Taljan u bilingwi, trilingwi, multilingwi skont kemm ikollhom lingwi. Dizzjonari diġitali. Għandna xi ħaġa fil-Malti, għandna l-ġabra. Mhix kompluta, fiha nuqqasijiet imma hemm xi ħaġa. Għandna dan ukoll. Dan huwa mis-sit malti.mt u għandna hawnhekk it-taqsima tal-glossari. Ġifieri inti tista' tfittex dawn huma kollha clickable, ta' ġifieri meta mbagħad nibatilkom nibgħat il-Joseph fil-każ il-preżentazzjoni tkun tista' tikklikja fuq. Ma dan huwa meta tikklikja fuq l-istampa tidok fis-sit. Dan huwa s-sit malti.mt tad-Dipartiment tal-Malti tal-Università. Tista' tfittex alfabetikament u tista' tfittex skont loqsma huwa dizzjonarju speċjalizzat biex insejħulu hekk. Jiġifieri għandek miġburin pereżempju t-termini li juża l-mastru daxxa. Għandek it-termini marbutin ma' żwiemel. Għandek it-termini marbutin ma' l-armar tal-Knisja, pereżempju, ma' xar. Ma tantx tajthom kedet jiena jiġifieri ma. Imma qegħdin miġburin hemmhekk. Huwa jiġifieri jekk inti titturihom xi ħaġa bil-Malti ta' dizzjonarju online li qiegħed hemm, Malti.mt, glossari u tal-inqas ikunu raw xi ħaġa. Għad għandna dizzjonarji li huma manuskritti. Dan tax-xell tal-lemin huwa d-dizzjonarju ta' De Soldanis. Ħafna jafu bih u minnu għandna pubblikat biss l-ewwel volum, is-sibt ixtrieħ. Imma tax-xelluk ftit li xejn nafu bih. U dak huwa l-ewwel l-eqdem dizzjonarju monolingwi bil-Malti. Jiġifieri billi għadu mhux ippubblikat għaliex għadu manuskritt ma tantx nafu bih. Però huwa kien lest ingħata bħala donazzjoni lill-Librerija tal-Università ta' Malta qabel ma kien lest, ma kien stampat kollu d-dizzjonarju ta' Erin Seracino Glott. L-awtur tiegħu huwa Michael, ġieli kien jifirma bħala Michael Aġus. Huwa dizzjonarju tas-sebgħinijiet ukoll. Hemm xi ħaġa dwaru dan fuq leħen il-Malti kont ktibt kemmtejn dwaru jiena għal min jinteressaħ aktar. Hemm dizzjonari kif konna qed ngħidu ġenerali u dizzjonari li huma tekniċi jew speċjalizzati. Per eżempju fuq in-naħa tal-lemin għandna dizzjonarju speċjalizzat ta' Michael Briguglio, dizzjonarju tal-ekonomija. Jekk f'Malti.mt hawnhekk fejn hawn loqsma tfittxu ekonomija, ikolkom aċċess pereżempju għat-termini kollha li hemm fid-dizzjonarju ta' Michael Briguglio. Dak is-sit qed jinbena b'dak il-mod ukoll ngħidli ġew. Lino Briguglio. Lino għandek raġun, għax kont qed nisma' l-analiżi tal-ġurnali ma' tifel tiegħu ma' Michael. Lino Briguglio l-ekonomista. Niskuża ruħi u grazzi ġew. Fuq in-naħa tax-xelluk imma hemm dizzjonarju ġenerali li tajjeb li jkun fidej tal-inqas l-istudenti u xekk. Dak huwa monolingwi imma mill-Malti għal Malti. Hemm dizzjonarji sinkroniċi li qed jagħtuk ritratt tal-Malti bħalissa, bħal huwa tal-Professur Charles Briffa fuq naħa tal-lemin, u dizzjonarji diakroniċi li llum huma storiċi bħal dak ta' Vassalli. Din hija riżorsa li kien qed jibni Olvin Vella, Dr. Olvin Vella, bil-kelmiet u realizzazzjoni tagħhom kif deru fi pritki differenti u traskrizzjoni tagħhom.
dak li jkun ikollu aċċess għalija wkoll jisimha ġabra tal-Malti qadim. Hemm id-dizzjonarji isħaħ u dizzjonarji il-konċiżi. Tajjeb, din hija tipoloġija fuq ħafifa ma tal-inqas aħna u l-istudenti tagħna għandna nkunu familjari magħhom. Imbagħad hemm it-tip partikolari, tip speċjalizzat ta' dizzjonarju li huwa t-teżawru li minflok jagħtik it-tifsiriet kif tafu jagħtik is-sinonimi, jagħtik kliem ieħor li tista' tuża minflok. Il-blu jaħdem bl-alfabet, l-aħmar jaħdem bit-temi, imma fuq wara għandu indiċi alfabetiku l-aħħar darba Marjan kelmetni fuqu. U xek. Għandu indiċi alfabetiku fuq wara li jekk itik per eżempju oħxon fuq wara s-siba, mbagħad itik il-paġni fejn tista' ssib oħxon u tmur tfittex. L-aħmar hemm verżjoni tiegħu online ukoll. Għandna d-dizzjonarju tal-lingwa tas-sinjali Maltija, tinsew xi tielet lingwa uffiċjali. Tajjeb. Mela. Tajjeb li ninformaw lill-istudenti tagħna wkoll li tajjeb kemm hu tajjeb, l-addizzjonarju kbir ta' Erin Saracino Anglot, la ta' Aquilina, la l-konċis ta' Aquilina, la it-teżawru ta' Albert W. Aġus, la addizzjonarji oħrajn mhumiex aġġornati mal-aħħar deċiżjonijiet u regoli, imma hemm oħrajn jien naf jiġuni f'moħħi dawn it-tnejn li telgħu issa ta' Karmel ta' Bone pereżempju. Dan konna nużaw, dan aħna konna nużaw għall-iskejjel. U tal-professur Charles Briffa. It-teżawru l-aħmar. U ma milhomx ħafna li ħarġu u maġġornati mal-aħħar bidliet. Din hija taqsima wkoll l-issiba fis-sit tal-Kunsill Nazzjonali tal-Insim Malti. U jagħtik ir-riżorsi kollha tal-inqas l-ismijiet tagħhom. Mid-dizzjonarji l-antiki nettu anki l-mitlufin, dizzjonarji storiċi, sa dizzjonarji oħra li għadhom kif ħarġu. Issa, jiena titkellem fuq id-dizzjonarji hawnhekk, imma din riżorsa fuq is-sit tal-Kunsill hija usa u tinkludi wkoll kotba tal-qwiel, tinkludi riżorsi aktar milli kotba, tinkludi grammatiki, eccetera. Issa, kif tfittex dizzjonarju? Hawnhekk fejn irridu ngħinu lill-istudenti. Jiena milli kont nara fil-klassi, jekk tgħidilhom ittihom sentenza f'kuntest sewwa, sejjer insaqqi l-ummija. U jekk tgħidilhom morru fitxu l-kelma insaqqi, min ħajmur ifittixilek Mali? Insaqqi, min ħajfittixlek manna għax li jaħsibha tal-leħen u ma jkunx jaf kif ħajqbad ifittex, ġifieri hawnhekk l-istudenti rridu nigwidawhom. Li fejn jidħlu verbi għandna nfittxuhom bil-mamma. Ġifieri ma nfittix emżita, ma nfittix temes, imma ħammur għall-mamma. Fejn jidħlu nomi, irrid nigwidhom lill-istudenti u ngħidilhom isma' in-nomi bis-singular. Ġifieri fid-dizzjonarju l-kbir ħassib ta' Aquilina pereżempju ħassib għasafar ħajtijilek jekk tfittex kont l-ordni alfabetiku li Aquilina ma jimxix mal-ordni alfabetiku uffiċjali. Imma etika safar, etik il-kelma bil-plural, kif qed taraw fil-ritratt tal-lemin. Għasafar jagħtik xi ħaġa żgħira kemm tinqeda birds, jgħidek plural of asfur, QV, quod vide, murara, asfur. Ġifieri qed jiggwidak. Jekk inti tkun taf dil ħaġa mill-ewwel tieħu shortcut, tieħu l-iqsar triq u tmur taqbad u tfittex in-nomi bis-singular mill-ewwel. Tajjeb. Issa. Tajjeb li narfuhom lill-istudenti li nurruhom li d-dizzjonarji
ituk tifsiriet letterali u tifsir ieħor. Mela jekk f'mexa Erin Seracino, Mario Seracino Glott, jagħtik dawn it-tlet tifsiriet, għandek l-ewwel żewġ tifsiriet li huma letterali, għandek li ħadd qed jimxi. Tajjeb, għandek li ħadd qed jiċċaqla qed jagħmel il-passi jew għaddej minn naħa l-oħra. Imma t-tielet tifsira hija figurattiva, jekk jiena ngħid ħareġ ktieb ġdid u tgħidx kemm qed jimxi, hemmhekk m'għandix l-idea ta' persuna miexja, miexi tfisser li imbieħ ħafna li għamel progress. Jekk miexi f'xi biċċa xogħol li qed tagħmel, pereżempju. L-istess verb f'Akwilina raħ. Akwilina l-kbir qed ngħidu hawnhekk. Qed jagħtik l-ewwel erba' tifsiriet, mela to walk, bl-eżempji, to move, u jagħtik ukoll użu figurattiv, to make progress, u mbagħad to conduct oneself properly or improperly, qis li timxi ta' raġel, qis li timxi ta' nies. Other usages, qed jagħtik użu iktar idiomatiku Akwilina, Akwilina l-kbir sewwa. Imxilu għal-għajnu tmur tajjeb miegħu. Dawn ħafna mid-dizzjonarji żgħar u li allura aħna ħanużaw fil-klassi aktarx għaliex huwa aktar prattiku li nużawhom m'għandhomx. Imma dizzjonarji kbar ikollhom mhu biex lill-istudenti nlaqqawhom magħhom daw, nistgħu nqdew b'fotokopja. Ġifieri dizzjonarji żgħar aktarx minn tix ħassibilhom l-użi tal-prepożizzjonijiet mela mexa il-verb li qed infittex jiena plus prepożizzjoni, mexa fuq il-passi ta' missieru. Mexa lejn, mexa ma, ġifri dawn aktarx minn tix ħassibhom f'dizzjonarji iżgħar, imma ħassibhom f'dizzjonarji ikbar. U jkompli bin-numri Akwilina, allura qed jagħtik iktar tifsiriet, to be current, to be in demand, to be feasible, dal-pjan jimxi jew dal-pjan ma jimxix, jaħdem jew ma jaħdimx. Jekk tara hawnhekk dan huwa ritratt mit-teżawru ta' Albert W. Agius. Qed jagħtik mexa, qed jagħtik deskrizzjoni grammatikali qasira tgħidlek li huwa verb tranzittiv li diġà mhix daqshekk ċara dejjem għax mhux bil-fors huwa tranzittiv jekk ngħidu l-ktieb mexa. Mhuwiex tranzittiv hemmhekk. Issa, imma jagħtik qed jifridlek f'żewġ tifsiriet. Avvanza, iċċaqlaq, ħadem, illarga, ma baqax wieqaf, mar bil-pass, qed iħallat lek tifsiriet li dizzjonarji oħra forsi għax huma akbar qed jisseparawhom. Jiġifieri mexa u saq qegħdin mal-ewwel tifsira ma' numru wieħed. Jiġifieri jekk qiegħed ipparkjat ħażin u jiġi il-warden u jgħidli mexxili u min jarani jara jgħid dwejn mexa. Mod mexa fuq saqajh u mod ieħor mexa bil-karozza. It-tieni tifsira rajnija wkoll. Għadda minn Italit kien infittex imbieħ, inxteret, etc. Mela hawnhekk għandna teżawru li jispeċjalizza jiffoka fuq is-sinonimi, imma qed jitfalek ħafna kliem fl-istess basket. Apparti li mbagħad għandek l-antonimi. Isfel fejn tibda la, wieħed u tnej, għandek l-antonimi, għandek l-opposti. Tajjeb mela attenda, avviċina, falla, ftaqar, ġi u mar. Issa kif qed taraw, mhux kollha jagħmlu sens. Għax attenda kif inhi antonimu tal-ewwel sens ta' mexa. Fit-tieni tifsira u aktar preċisa raħ, ma noġobx.
inġabar, intrefa, tneħħa mis-suq, l-oppost ta' mexa. U hekk ma tagħtihomx fil-kuntest, kważi Tamam. diffiċli tifhem x'kellu f'moħħu. Ekku, ġo, ġifiri, auction, hawnhekk ġibt l-eżempju b'mexa, ma auction per eżempju jagħtik fih il-pis, isu baga per eżempju, imma jagħtik raff ukoll. Fuq ix qed jitkellem? Fuq leħen auction, fuq raġel auction, u dik hija xi ħaġa li provajt nindirizza jiena meta it-teżaw ruħdimtu bit-temi. Għax għall-inqas kun iktar ċar fuq xi qed titkellem. Ġifieri jekk hawnhekk għandi mexa, huwa ċar li qed nitkellmu fuq xi ħadd li qed jimxi, qed jagħmel il-passi, jew qed jagħmel moviment fiżiku u il-mexa ta' mexa lejn il-bib qiegħda għaliha. U l-mexa ta' laħaq, mexa fil-karriera, qiegħda għaliha. Ovvjament, bebda mod qed ngħid li teżawru huwa tajjeb u teżawru ħażin għaliex kulħadd jagħmel ix-xogħol ta' kulħadd jiswa ħafna. Li qed nipprova ngħid huwa li pereżempju xi ħaġa li m'għandux dan it-teżawru l-aħmar, huwa li ma jagħtikx antonimi, it-teżawru li ieħor li għadna kif rajna jagħtihom. Ġifieri aħna qegħdin hawn biex nitfgħu daqsxejn dawl fuq kif għodod differenti jistgħu jaqduna b'modi differenti. Tajjeb li nurruhom ukoll lill-istudenti, partikolarment il-kbar. Kif l-omonimija tkun rappreżentata f'dizzjonari, ġeneralment, mela l-omonimi xi jkunu l-ewwel nett huwa kliem li jinstema' u jinkiteb l-istess imma għandu tifsira differenti, ġifieri bħal m'għandek bank tal-flus u bank fejn tpoġġi bil-qiegħda. Ħall li tagħmel maċ-ċibs biex niftehmu u ħall il-verb. Qed tidħol, qed tillaxka pereżempju, tħol xi skorfina. Dawk ġeneralment tajjeb li nurruhom lill-istudenti li aktarx ħassibhom rappreżentati f'dizzjonarju b'dak in-numru sopraskritt, b'dak in-numru żgħir ħdejn il-lemma sajn jgħidula, ħdejn il-lemma. Dik li tkun bil-bold. Xi eżempji ta' kif dizzjonari differenti qed jippreżentaw l-omonimi, l-ewwel wieħed huwa l-Aquilina il-konċis u anke t-tieni wieħed. Mela dawk iż-żewġ eżempju huma minn Aquilina l-konċis qed jagħtu n-numru bis-superscript. Erin Saracino Anglot, dawn huma eżempju minn Erin Saracino Anglot jimxi mod ieħor u jipprova b'xi mod jindika billi huwa dizzjonarju li jagħti ħafna każ tal-istorja qed jipprova jimmarka x'jagħmilhom differenti jew x'kien jagħmilhom differenti fil-passat. Hemmhekk huwa ċar li għandek għandek ħall minnhom li hija verb u t-tnejn tan-naħa tal-lemin qed nitkellmu fuq in-nom. Issa, imma għandek il-ħall ta' fuq nadifa u mingħajr ebda sinjali oħra, il-ħ tal-ħall ta' isfel hija qed jurina li xi darba hemmhekk kienet enfatika. Hija ħ differenti fl-arbi. Mela żviluppat bħala omonima il-kelma ħall għaliex kellek żewġ ħejjiet differenti fl-arbi li ġew li naqdu f'ħ waħda fil-Malti. Dan huwa ritratt mit-teżawru ta' Albert W. Aġus fejn qed jagħtik omonima l-istess bank li f'dizzjonarji oħra jrajnija bank 1 u bank 2, żewġ ġejjin minn ejjun differenti, tajjeb minn lingwi differenti. Imma hawnhekk għandek bank wieħed b'tifsiriet differenti għal Albert Aġus, tajjeb, ġifieri qiegħed jitratta bħala kelma waħda b'tifsiriet differenti. Hawnhekk flok
omonimija qed jara bħala polisemija. Kelma waħda b'diversi tifsiriet. Id-dizzjonarji l-iktar ħaġa faċli tista' taralhom hija din fir-realtà, il-poli semija. Ħafna tifsiriet. Dawn ġeneralment jimmarkawhom bin-numri. Issa din mhux bin-numri, ma jnaqbdu tromba. Dak huwa dizzjonarju ta' Mario Seracino Glottu qed jagħtik tromba għandha dawn l-erba' tifsiriet, jaf għandha aktar. Imma dan id-dizzjonarju qed jagħti dawn l-erba' tifsiriet, l-istrument, il-horn, il-binoculars u r-riefnu, etc. Fit-teżawru l-aħmar, din mill-verżjoni online, hemm il-kelma ħabib li għandha aktar minn tifsira waħda. Ħabib bħal meta tgħid it-tifla għandha 16-il sena jien nafu issa diġà bil-ħabib qed nirreferu hemmhekk għal boyfriend jew xi ħadd. Dil kelma tintuża għal koppja li tkun qiegħda flimkien forsi ma tkunx miż-żewġa u l-raġel jew l-mara jsejħula is-sandu l-ħabiba jew is-sanda l-ħabib. F'dak is-sens, imma wkoll hemm it-tifsira ta' ħabib li huwa ħabib li huwa il-kollega, il-ħabib li huwa friend. Faċli taqbada l-polisemija li għandek kelma waħda fil-ġemp li tkun bil-bold u mbagħad għandek in-numri. Tifsiriet differenti joħorġu bin-numri. Ħanagħlaq b'din l-slide għaliex sew aħna u sew l-istudenti tajjeb li jkunu jafu li jarfu il-limiti ta' dawn l-odot tad dizzjonarju tad teżawri. L-ewwel ħaġa, il-limitu tal-istampat huwa li inti ma tistax qiegħed kollox li kif inti il-ktieb stampajtu ġie ppubblikat diġà m'għadux aġġornat għaliex inħoloq fenomenu ġdid, ħareġ prodott ġdid jien naf. U l-lingwi biex jaġġornaw ikollhom bżonn kliem iżidu l-kliem, iżidu l-vokabularju tal-lingwa. Mela dak huwa żvantaġġ kbir tal-istampat. Imma jekk tħares lejn l-online, il-fatt li inti għandek ħafna wisa fejn titfa' l-affarijiet jaf ukoll jiswilek ta' żvantaġġ. Ħudu minn ChatGPT. L-informazzjoni dak tara jikteb quddiemek hekk tara ġej. Ma tkun tispiċċa qatt. F'dizzjonarju online tkun dixxiplinata biżżejjed biex tkun taf x'ħad titfa' u x'ma titfax u mhux titfa' kull ma joqgħod għax inkella lil-fittiexa lil-users tiegħek iġġenninhom. Mela tajjeb li nkunu nafu id-difetti ta' ċerti dizzjonari fosthom il-kbar li għandna li pereżempju li Ferrin Saracino Glott l-ewwel ħaġa li ħassib mhijiex it-tifsira ta' kelma imma ħassib l-etimoloġija. Student li qed jaqbad dizzjonarju l-ewwel darba m'intix ħadd Ferrin Saracino Glott, ġifieri. Id-dizzjonarji l-kbar qed nitkellem hawnhekk fuq ir-raba' punt. Mhux dejjem jordnaw it-tifsir kif forsi jippretendi il-fittix medju l-average user. Ġifieri jekk jiena ħanfittex daqqoqa, bid-daqqoqa llum smajdi l-espressjoni. Bid-daqqoqa llum, daqqoqa xi tfisser u nifittex daqqoqa. X'ħajtini? L-ewwel tifsira li ħajtuni id-dizzjonarji l-kbar hija d-daqqoqa għasfur. Meta jiena aktarx li saret tifsira speċjalizzata dik ta' ornitoloġika ta' daqqoqa bħala għasfur, il-kelma daqqoqa f'fom minn nies komuni fl-użu ġenerali hija d-daqqoqa ta' meta xi ħadd ikun ġej bid-dajsa, ikun ġej biċ-ċajt.
Id-dizzjonari ġenerali, id-dizzjonari żgħar minħabba limiti ta' spazju ħajkunu selettivi ħajazlu x'informat x'dejta, x'qed ngħid x'informazzjoni. Dizzjonarju jtik dejta. Id-dejta mbagħad inti ħatara kif ħatuża għal bżonnijiet li għandek inti. Eh, U rajna kif dil-ħaġa ta' tifsiriet li jidħlu f'xulxin, per eżempju, hija riflessa f'dizzjonari li rajna l-lum ukoll. Semmejna per eżempju ta' ġew semmejna in-nuqqas ta' kompletezza ta' tromba per eżempju ta' Mario Seracino Nglot. Ma' u lebda xogħol perfett, kulħadd jagħmel li jista' u għandna nitalmu ħaġa inti ma jkollokx turnavit wieħed id-dar. U bih ħadħollu tissikka kull ma jiġi qudiemek u xek. Għandna nitalmu. Ikollna riżorsi differenti u naraw kif ħanużawhom bl-aħjar mod f'ċirkostanzi differenti. Sew aħna u sew l-istudenti li qegħdin immexxu aħna. Mhux bil-fors fiżikament kapaċi nistgħu nurruhom għax aħna aktar xajkonna dizzjonarju wieħed fil-klassi, imma preżentazzjoni nistgħu nagħmluha. Ritratti nistgħu nurruhom kemm intuhom idea ta' x'hemm u x'ma hemmx. U flimkien aħna u l-istudenti nkunu qegħdin nibnu din il-dictionary culture, din il-kultura tad-dizzjonari li naħseb imxen ħafna ħafna li għajjena. Għanna bżonna. Dak kollox, ma nafxawx xi kummenti jew mistoqsijiet. Grazzi ħafna, Dwayne. Għaw xi ħadd li forsi ma tantx għandna ħin, imma forsi xi ħadd għandu xi mistoqsija jew xi kumment. Naħseb li bħala li ma ġifiri aħna fir-responsabilità li nrawmu dil-kultura tad-dizzjonarju fost l-istudenti, veru. U ġifiri l-lum kif qed inti stess, ġifiri l-affarijiet insomma sa ċertu punt huma favorina, sa ċertu punt huma kontrina. Li għandna kontrina forsi m'għandniex risorsi kif nixtiequ forsi u żviluppati biżżejjed bil-Malti online, imma anka speċi dizzjonari, ġifiri kollok dizzjonarju komplut u naħseb ħafna xidu l-Malti qas jixtruħ dizzjonarju, ħafna drabi, ġifiri anka li nrom kemm huwa utli u kemm huwa bżonn już li kollok dizzjonarju. U ġew, inut li jkollok l-aqwa dizzjonarju, jekk ma jkollokx min jużahom bat. Ju ma jkunx imħarreġ biex jieħu mill-aqwa dizzjonarju, jieħu l-aqwa li jista'. Ekku. Tajjeb, biex ma ndawmux dwejn għax naf li sallek il-ħin u li titmur, ħan ikkonkludu għaw, nirringrazzjak ħafna tal-preparazzjoni u tal-ħin u tal-informazzjoni li samt magħna. Qoddim se norganizzaw taħdieti oħra bħal din. Għandna uħud qegħdin nippreparawhom. Tajjeb illi meta taraw l-avviż ta' xi taħdita minn dawn anke tmexxu l-kelma biex kemm jista' jkun anka ikonna numru sew ta' udjenza jekk illi tgawdi wkoll minn dawn l-għajnuniet li qegħdin nofru. Nirringrazzjakom u nsemmilkom l-lejla tajba. Grazzi kulħadd. Grazzi. Grazzi lilkom. Saħħa. Saħħa.